200,000 euro ġew allokati għall-iskema ta' live streaming li permezz tagħha kunsill ikun jista' jitrasmetti b'mod dirett permezz tal-internet il-laqgħat tal-kunsill. Il-laqgħat li se jkun imxandra permezz ta' live streaming se jkunu tal-kunsilli lokali tal-kumitati reġjonali kif ukoll għall-laqgħat tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u Kunsilli Lokali Jose Herrera li saħaq dwar l-importanza li dan il-Gvern dejjem jenfasizza fuq il-kuntatt mal-poplu. B'hekk permezz ta' dan il-live streaming il-poplu se jkun aktar aġġornat dwar dak li jkun qed isir fil-lokalità tiegħu. Il-poplu jkun jaf x'inhu għaddej, il-votanti tagħhom ikunu jafu x'inhu għaddej u ra jkun hemm il-kunsill jkun aktar viċin il-poplu u l-poplu jkun aktar sodisfatt għax ikun jaf hands-on b'dak li jkun għaddej fil-kunsill li jkun eleġġew. Bosta kienu dawk il-kunsilliera li resqu l-ilment tagħhom li ċittadini ta' lokal mhux qed ikunu informati biżżejjed dwar dak li qed isir fil-kunsilli lokali differenti. B'hekk permezz ta' dan il-live streaming fil-kumdità ta' djarhom, iċ-ċittadini tal-lokal se jkunu jafu aktar x'inhu għaddej fil-lokalità rispettiva tagħhom, kif ukoll ta' dawk id-deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu minn jum għal ieħor.